Il-Bank Internazzjonali Ġermaniż Deutsche Bank ikkonferma li mhux se jkompli jaħdem ma' banek Maltin f'dak li hu magħruf bħala corresponding banking. Permezz ta' dan is-servizz banek Maltin ikollhom aċċess u jkunu jistgħu jipproċessaw transazzjonijiet bid-dollaru Amerikan. Din l-aħbar ħarġet ftit ġimgħat wara li l-Kunsill tal-Ewropa taħħasla lill-Gvern Malti għal fallimenti tiegħu fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u reati ta' natura finanzjarja. Il-Journal Times of Malta jirrapporta li l-bank se jwaqqaf dawn is-servizzi sal-aħħar ta' din is-sena. L-Gvern u lanqas l-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji ma ħabbru formalment din id-deċiżjoni. Deutsche Bank il għal dawn l-aħħar ġimgħat tirrevedi s-sitwazzjoni fejn jidħol xogħol ta' correspondent banking minħabba li l-bank qed ikun espost għal relazzjonijiet ma' banek li operaw f'ambjent meqjus bħala ta' riskju għoli. Evidentement, Malta qed tiġi meqjusa bħala ġurisdizzjoni ta' riskju għoli. Sorsi jitkellmu mal-Journal Times of Malta qalu li fil-waqt li ħafna mill-banek Maltin għandhom bank ieħor ma' min jistgħu jaħdmu, it-tluq ta' Deutsche Bank ifisser daqqa ta' ħarta oħra għall-attrazzjoni li toffri Malta għal min qed iħares biex jinvesti f'pajjiżna. Mingħajr aċċess faċli għad-dollaru Amerikan, kumpaniji internazzjonali jaħsbuha darbtej qabel jiġu Malta. L-istess sorsi qalu l-kumpaniji tal-gaming u l-kummerċ ma jiġux hawnhekk għas-suq lokali. Huma qalu l-inċentivi fiskali fejn jidħlu tassazzjoni huma attraenti iżda waħedhom dawn mhumiex biżżejjed. Sostnew ukoll li huwa diffiċli biex wieħed jattira correspondent banks oħra għaliex ħafna minnhom ma jridux imissu ma' setturi bħal gaming, droga mediċinali u cryptocurrencies.